Ġimgħa wara ir-riżenja tiegħu l-ispirtu tal-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri jidher li għaddu b'saħħtu fost il-membri tal-Gvern Laburista. Fil-fatt żewġ ministri ta' Muscat ħarbu għal mistoqsija wara l-oħra ta' Net News dwar dak li sa tlieta li għadda kien lit il-leminija f'Kastilja. Il-Ministru Ian Borch li qal li għadu mhux konvint jekk joħroġ għal ġlieda biex jieħu post Muscat ma ċaħax lajdut li għaddejjin bħalissa li Keith Schembri qed jappoġġja mill-qrib il-kandidatura tiegħu. Vera rumors li qed jappoġġja l-kandidatura tiegħek. Keith Schembri huwa bniedem illum u barra x-xena politika u kif għatlek m'hemm ebda kandidatura tiegħi. Ma interessat. Dik kan iddeċidija jiena u meta niddeċidi tkun xi tkun id-deċiżjoni kif għatlek aktar kmieni inħabbara fil-ħin opportun id-deċiżjoni tiegħi inħabbara fil-ħin opportun. Minnaħa l-oħra l-Ministru Edward Zammit Lewis ukoll ipprova jagħti xtur Keith Schembri meta beda jbenġel id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li qal li d-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li ġiet tradut b'dak li ġara. Ovvjament ġiet tradut minn Keith Schembri. Il-Prim Ministru ma ħax ir-responsabilità politika ta' xejn. Iż-żewġ ministri lanqas ma kummentaw dwar l-ittra li kiteb il-middleman fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja Melvin Tewma li wkoll żeffen lill-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru. Fil-fatt fl-ittra Melvin Tewma allega li Keith Schembri u Jorgen Fenech kienu qed jaħdmu biex jeħilsu minnu wkoll. Iżda dwar dan kollu Ian Borch u Edward Zammit Lewis ħarbu milli jikkummentaw. Pożizzjoni tagħna li aħna nies fil-politika hemm istituzzjonijiet il-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali li jagħmlu x-xogħol huma. Sa dan it-tant il-Ministru Zammit Lewis wera li ma jafsew l-istorja jew irid iqarraq. Dan kif ipprova jimplika li l-qtil ta' tfajla Kering Grek seħħ fi żmien Gvern Nazzjonalista. Tant delitti bħal dawn li saru f'amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Ministru li ma 20 ta' snin wara qatt ma ġew solvuti. Mela, Kering Grek l-ewwel wieħed. Meta sar ta' Kering Grek Ministru? Kellna Prim Ministru. Iżda fil-verità dan il-qtil seħħ fit-28 ta' Diċembru tal-1977 fl-eqel ta' Gvern Laburista immexxi minn Dom Mintoff u 10 snin qabel ma kien elett l-ewwel Gvern Nazzjonalista ta' Edi Fenech Adami. Quddiem dan kollu ħareġ evidenti li l-Ministru Ian Borch qed iħossu obbligat li ma jikkummentax kontra l-ex Chief of Staff ta' Muscat, forsi bit-tama li jkompli jgħinu biex jilħaq il-mexxej il-ġdid tal-Labor.